Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika għandu fih l-ikbar investiment infrastrutturali industrijali fl-istorja ta' pajjiżna. Fuq medda ta' 8 snin il-Gvern se jkun qed jalloka 400 miljun euro biex jiżdied spazju industrijali ġdid mingħajr ma tintmiss art verġni. Dik li kienet landfill fil-Marsa se tkun qed tara investiment ta' 51 miljun euro biex titnaddaf kollha u ssir park industrijali ġdid għan-negozji żgħar. Iċ-ċentru ta' inkubazzjoni għan negozji f'Kordin se jara wkoll imbuttatura fl-innovazzjoni u l-ekonomija diġitali. Bi spiża ta' 14 miljun euro se jkun hemm żvilupp ta' faċilità ġdida f'Kordin. Il-Gvern se jagħmel ukoll ċentru ġdid li permezz tiegħu se jtejjeb l-industrija. B'investiment kapitali ta' 110 miljun euro se jintlaqtu industriji ġodda fejn il-proġett se jitmexxa mill-Malta Industrial Parks. Il-Life Sciences Park li tant kien suċċess ġie mfisser mill-Gvern bħala qass importanti wara l-pandemija u għalhekk il-proġett se jiġi estiż bi spiża ta' madwar 98 miljun euro. Il-Gvern ħaseb li apparti l-attività ekonomika kbira li ħajoħloq dan l-akbar investiment industrijali se jkun qed jipprepara l-infrastruttura industrijali għal dik l-għada meta l-industrija jkunu qed joperaw fi sfond ta' innovazzjonijiet ġodda. Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika se jagħti wkoll sosten dirett lill-industrija ta' pajjiżna biex ikompli jinċentiva x-xogħol. Il-Gvern se jkun qed jagħti rivużjoni ta' 33% fil-ħlasijiet tal-port għal dawk il-vapuri li jġibu merkanzija lejn pajjiżna. Se tingħata wkoll rivużjoni ta' 10% fuq ħlasijiet marbuta mal-ħatt tal-containers għall-importazzjonijiet u l-esportazzjonijiet. Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika jaħseb ukoll għall-investiment fin-negozji biex jimmodernizzaw. Il-Gvern se jagħti 4 miljun euro fajnuna l-modernizzar ta' makkinarju fil-kostruzzjoni. Kull negozju se jingħata appoġġ massimu ta' 200,000 euro biex jinvesti f'makkinarju aktar modern u li jinniġġes anqas. Dawk in-negozji li kienu se jieħdu sehem f'fier internazzjonali u li tħassru minħabba l-pandemija se jibbenefikaw mit 80% f'rivużjoni tal-ispejjeż filwaqt li Trade Malta se jkollha budget ta' 200,000 euro biex tirrifondi sa 10,000 euro għal kull negozju lokali li jinvesti fis-swieq barranin. In-negozji Maltin u Għawċin se jgawdu wkoll minn 5 miljun euro f'kampanji promozzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.